għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-bżonnijiet ta' Pawlu, nitolbu għal-Grejs u għal-familja tagħha. Nitolbu għal-kull min għamel xi weda ma' Ġesu sabiex jibqa' jżomm sħiħ mal-weda li jagħmel. Nitolbu għal-kull min qiegħed jaħsibha biex jersaq lejn il-qrar sabiex jagħmel kuraġġ u b'qalb niedma u sobina jersaq lejn dan is-sagrament hekk kbir. Nitolbu għas-saċerdoti kollha biex ikunu ta' eżempju għalina u xhieda qawwija ta' Ġesu Kristu fil-verità sħiħa kif tajjilna hu. Nitolbu għal min ilu l-bot mil-Knisja sabiex jerġa' lura u jersaq lejn is-sagramenti. Nitolbu għal kull min qiegħed ifittex xogħol. Nitolbu għal dawk il-koppji miż-żewġin li telqu l-xulxin sabiex jerġgħu jirranġaw. Nitolbu għal missieri biex irabbi l-kuraġġ u għal oħti biex ikollha s-saħħa ma' tewmin b'diżabilità. Nitolbu għall-familja kollha ta' Marija. Nitolbu għall-ulidi biex Ġesu jżomm lilhom u nilleżis tagħhom taħt il-protezzjoni tiegħu. Grazzi Ġesu. B'tifkira għażiża ta' Angela Farrugia li marret tiltaqa' mal-mulej fl-ewwel ta' Wissu 2022 fl-età ta' 81 sena. Qatt minsija minn żewġa Gerald, ulida Doris u żewġa Reginald, Carmenu u Martu Josien, in-neputijiet Aiden u Larusa Mariteris, Liam u Luca, Huta, Hut ir-raġel, il-familjari tagħhom, neputijiet, bosta qraba u ħbieb. Għattijaw mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħ Carmelo Mifsud mill-Belt Valletta li kien joqgħod gwarda manġa li ħallina fl-età ta' 79 sena fis-6 ta' Jannar 2022. Ħalla jibku lill-Martu Rita u lidu Mark u l-Mara Dorien u t-tifel Joseph u l-Mara Sonja u t-tifla u l-kumplament tal-familja kollha. Għattihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal ruħitzija Dunmika li ħallietna fl-4 ta' Awwissu 2020 fl-età ta' 77 sena. Ħalliet jibku t-telfa tagħha lill-ulida, neputijiet u pro-neputijiet, lill-ħuta, bosta qraba u ħbieb. Għattija mulej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira għażiża feluq it-43 sena mill-mewt ta' Franċeska Kumbo Nifjot minn Ħalluqa li ħallietna fl-età ta' 52 sena. Qatt minsija minn ulida Clementina u żewġa Luis, Josephine u żewġa Ramon, Teresa u żewġa Joe, Charles u Martu Rita, Rita Armla Tabina Emanuel, neputijiet u pro-neputijiet. Għattijaw mulej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira għażiża ta' Grace Grek minn Ħażżabbar li marret tiltaqa' mal-mulej fit-2 ta' Lulju 2020 fl-età ta' 78 sena. Qatt minsija minn ulieda Tessi, Rita, Vicky, George, Lino, Monica, Joe, David, Fiona u Etienne. L-irġiel u n-nisa tagħhom, in-neputijiet u l-pro-neputijiet, ħuta l-irġiel u n-nisa u l-familjari tagħhom, raba u ħbieb. Għattija mulej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira għażiża ta' Joseph Cordina li mar jiltaqa' mal-mulej fil-5 ta' Jannar 2014 fl-età ta' 88 sena. Qatt minsi minn ulidu Doris u żewġa Tony, Filip u Martu Giovanna, Tony u Jacob, Carmen u żewġa Victor, Natalie u żewġa Johnny, Joe u Martu Frida, Jasmine u Martu Joan, neputijiet, pro-neputijiet u lidom, bosta qraba u ħbieb. Għattih mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Għal-min tixtieq titlob? Flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Ibatilna talba tiegħek b'SMS fuq il-numru 79 37 38 76. Ibatulna s-santa ritratti ta' anniversari,
żwieġijiet jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b'email fuq ċenaklu ġessu jiena nafda fik at gmail.com jew inkella WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talbi xandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisima għal min tixtieq titlob.